Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ara minnaw, hello tfal, kif intom? Jiena kont qed nimmaġina li qed impinġi b'ħafna kuluri immaġinari. Imma insomma saħalina minn dan. Kemm kellna emozzjonijiet dan l-aħħar fuq Zizi? Kulħadd jistaqsi jekk Gigi u Tetu u se jerġgħu jagħmlu ħbieb għax ħanfakkarkom ftit. Mela hawnhekk għandi ħafna kuluri sewwa. Dawn il-kuluri kollha jfakruna f'emozzjonijiet partikolari. Eżempju, meta Zizi kienet inkwetata għax ħasbet li Nunu se jlaqqat tixriba, il-kulur x'kien tiftakru? Il-gris. Il-gris ifakkarna ħafna fl-inkwiet. Palma kien is-sema minn l-isħab, sema gris. U Kika kienet imdejqa għax xi ħadd ħażilha fuq it-tpenġija tagħha u tiftakru x'kien il-kulur li nassoċjaw ma' dwejja. Ekku, il-blu. Il-blu nassoċjaw ma' dwejja. U Tetu għadu rrabjat għax xi ħadd li wara skoprejna li kien Gigi ħadlu l-kostum tad-dinożawru bla ma qallu. U Tetu x'sar? Aħmar nar! Il-kulur li nassoċjaw mar-rabja huwa l-aħmar. Imbagħad għandna lil Nunu. Nunu kalm, kulur aħdar. L-aħdar nassoċjawh mal-kalma. Imma Zizi issa trid tarhom kollha ferħanin u maqudin. U l-kulur tal-ferħ tafu li mu? L-isfar. Dwejja. Rabja. Kalma. Ferħ. Kika qed iżżomm it-tpinġija l-ġdida li għamlet ma' Zizi. Tetu għadu r-rabja tal-Gigi għax ħadlu l-kostum tad-dinożawru bla ma qallu. Gigi qiegħed brasu baxxuta. Iddispjaċut li għamel id-dwejja u nnervi lil Tetu. Sadattant jaslu Zizi, Nunu u Meme. Il-koll qed iġorru l-kannestri mimlijin bil-ħaxix.
kif jaslu u jindunaw li Tetu għadu bin-nervi u Gigi għadu dispjaċut, Nunu malajr jaqbad il-kitarra u jibda jdoqqilhom u jkantalhom kanzunetta sabiħa biex iferraħhom. Għal-bidu, Gigi u Tetu ma jagħtux każ. Imma l-mużika ta' Nunu ma tdumx ma tibda taqqat lil ħbieb kollha flimkien. Ftit, sħab Zizi jibdew jinġabru ma' Nunu, jisimgħu ħidoq u jkanta. Kemm jaf idoq, kemm jaf ikanta, xi ġmiel ta' mużika. Tetu ma jdumx ma jibda jgħaddilu. Tetu m'għadux irrabjat. Araħ qed jersaq lejn sħabu. Il-kulur qed jinbidillu minn aħmar għal isfar. Zizi qed tieħu pjaċir li qed tara lil Tetu jifraħ ma' sħabhom. Il-ħbib tagħna il-kol ferħanin, il-laħwa xi pjaċir. Il-laħwa kemm iltqajna ma' kuluri differenti llum. Blu, aħmar, gris, aħdar, isfar u mbagħad il-qawsalla kollha wkoll. Kull kulur jirrappreżenta kif nistgħu nħossuna. Meta nħossuna mdejqa, irrabjati, inkwetati, għandna bżonn lil xi ħadd li jġibilna l-ferħ. Mużika, ikel tajjeb, ħbieb, dawn kollha jgħinuna ħafna. U l-qawsalla tfakkarna li wara kull emozzjoni jista' jerġa' jiġi il-ferħ. Intom x'inhu l-kulur illi tħossukom l-aktar bħalissa ħseb ftit? U jekk tridu, pinġu l-emozzjoni tagħkom illum. Jien illum qed inħossni l-kulur isfar. Ara, se npinġi xi xemx kbira hekk safra jew inkella taf xi warda tax-xemx. Kemm toġobni waqt li qed nikol banana jew inkella xi biċċa ġobon tat-toqba għax dawk kollha sofor. Jekk tpinġu xi tpenġija sabiħa, importanti illi tibatulna ritratt tagħha fuq il-mezzi soċjali tagħna ta'. Isma' mhux intom, imma qejdu lil xi ħadd kbir ħanarawha. Sewwa, ħanħallikom għalissa jien. Narakom. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu